L-UNESCO, l-Organizzazzjoni tan-Nazzjonijiet Uniti li tiffoka fuq l-edukazzjoni, ix-xjenza u l-kultura, tat l-approvazzjoni sabiex isir il-proġett tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Dan ġie żvelat mit-Torċa li rrapportat li fil-bidu ta' Ottubru żar pajjiżna espert tal-ICOMOS, li hija l-organizzazzjoni internazzjonali li hija dedikata għal konservazzjoni ta' monumenti u siti dinjin. Dan ingħata spjegazzjoni dettaljata tal-proġett u ra il-post personalment. Il-proġett jinkorpora primarjament il-bini ta' 3 sulari fil-ġemp tal-Konkatedral fi triq il-Merkanti Kantuniera ma' triq Santa Luċija biex titkabbar il-parti tal-mużew, isiru spazji miftuħin għal viżitaturi u gabbani li jbijaw biljetti u materjali ieħor. Lan tal-proġett tal-Konkatedral ta' San Ġwan huwa li jkun hemm spazju aħjar allokat lit tapezzeriji imprezzabbli li jeżistu fis-sit u li attwalment huma sparpaljati f'diversi partijiet. Aktar kmieni din is-sena l-Fondazzjoni tal-Konkatedral resqet l-applikazzjoni tagħha għal dan il-proġett quddiem l-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar. Iżda l-proċess twaqqaf ħesrem wara tħassib tal-UNESCO. Għaldaqstant il-Fondazzjoni tal-Konkatedral kellha numru ta' laqgħat mal-UNESCO fejn resqet xi rakkomandazzjonijiet fil-bdil tal-pjanti proposti b'mod partikolari fid-der estetika biex din tkun taqbel mal-parti tal-binja li nbniet f'nofs is-seklu ieħor wara li sofriet ħsarat estensivi fit-Tieni Gwerra Dinjija. It-Torċa rrapportat ukoll li dakinhar il-periti tal-Fondazzjoni tal-Konkatedral ikkollaboraw mal-esperti tal-ICOMOS fejn wara li nstab qbil l-espert tal-approvazzjoni tiegħu għal dan il-proġett.